Joe Falzon kienet iservi it-tieni term tiegħu ta' awditur tal-MEPA meta ħabta u sabta sar jaf illi minn nhar l-erba' xogħlu ser jaqaf ħesrem. F'kummenti lil One News Joe Falzon qal illi l-bieraħ kellu laqgħa mal-Ombudsman illi minħa tiegħu infurmah b'kollox. Ħadd ma qalli xejn. Il-bieraħ batalja l-Ombudsman għalli nixtieq inkellmek għalli ma nafx qalu lek xu li wara l-ewwel tawwissu inti r-rwol tiegħek jispiċċa bħala Professor tal-MEPA. Laqsek jiġifieri kollox. Jgħid li f'dan kollu l-Ombudsman ma jaħti xejn għaliex kellu jkun iċ-chairman tal-MEPA li jinfurmah. Min stennejt li kellu jgħidlek? Naħseb l-ewwel ħaġa kellu jkun il-chairman tal-MEPA hu jekk jaf. Issa qed jiġu suspetta qas biss jaf dan. U qal li jħossu rrabjat ħafna għal din id-deċiżjoni u sorpriż għall-aħħar. Sorpreżibbli forsi ta' m'għandekx taf ta' bniedem xahar qabel għall-inqas anke biex nikkonkludi x'affarijiet li jista' jkun hemm pendenti. Wara 8 snin inservi f'din l-awtorità inħossni li ġejt trattat ta' żebel. Naħseb li d-diċenza kienet titlob mod ieħor imqar jekk permezz ta' email jiena kelli niġi infurmat. Tenna Joe Falzon. Biss ħassejta nuqqas ta' korteżija kbira l-inqas tista' tgħidha ġifieri dana li bniedem qatt biss tgħidlu kieku mhux għax l-Ombudsman batalija u għalli, għazna l-erba għad ikun naf jien daqshekk. U mill-MEPA għadni ma rċevejt assolutament xejn. Jgħid li kieku kien jaf li t-terminu tiegħu kien ser jispiċċa ħesrem u ma kienx jaċċetta każijiet ġodda li issa ser jitħallew pendenti. Li hemm diversi affarijiet pendenti jiena sal-ġurnata qabel kont qed nkellem in-nies u nwedhom li sa nara l-ilment tagħhom. Joe Falzon huwa tal-opinjoni li l-Gvern u l-MEPA qatt ma kienu favur dal-uffiċċju. U dan ma rridux qatt l-uffiċċju jew aħjar rridu xi ħadd li japplawdixxi dak li jsir dik l-impressjoni li għandi jien. Fil-kapaċità tiegħu ta' awditur tal-MEPA, il-peri Joe Falzon ta' spiss kien jikkritika lil MEPA għad-deċiżjonijiet li kienet tieħu u lill-Gvern għall-intħil żejjed tiegħu f'din l-istituzzjoni regolatorja.